Ma nistgħux inkomplu nħarsu lejha bħala kaxxi. Għaldaqstant irridu naraw illi dak li semma l-Professor Borch, illi dak l-istudju ta' Pisa li ħareġ, illi juri li tfal ta' ħaddiema qed jiġu diskriminati minn edukazzjoni ekwa, din tieqa fil-lum. Illum għandna kelliema, professjonisti, edukaturi illi tassew qed jagħtu ħafna lis-soċjetà tagħna għalkemm forsi m'għedix tismagħhom biżżejjed, illi rridu nagħmlu dik il-bidla ħalli naraw il-futur tagħna jissaħħaħ. Għaldaqstant issa nixtieq nistieden il-Dr. Emanuel Mifsud sabiex itina kelmtej fuq dan l-intqal x'sema u x'jaħseb huwa fuq dan kollu. Dr. Mifsud? Grazzi ħafna. Jiena kont daqsxejn mifxul meta rċivejt l-istedina fis-sens illi ma bdejtx eżattament nara posti ma' daw in-nies illi tkellmu qabli fis-sens illi huma aktar mitħla tal-iskola mill-bidu tagħha jew minn qabel il-bidu tagħha sa ngħidu aħna il-perjodu obbligatorju tal-iskola. Jiena minix f'dan il-kamp. Imma waqt li qed nisma' l-kelliema kelli deja vu kbir ħafna il għaliex dat diskors, ħafna mid-diskors li smajt illum, kont nisimgħu meta kont student fil-Fakultà tal-Edukazzjoni 30 sena ilu, 35 sena ilu. Ħafna mid-diskors li kont nisma' u Mario Mallija konna flimkien fl-istess klassi dak iż-żmien. Ħafna mid-diskors li konna nisimgħu fil-klassijiet l-Università 35 sena ilu bħala studenti biex eventwalment insiru għalliema. Ħafna diskors li konna ngħidu meta Mario aktar minni konna involuti fil-moviment edukazzjoni umana u konna nitkellmu fuq id-drittijiet tal-istudenti u minn xiex qed jgħaddu l-istudenti inklużi l-istudenti żgħar, illum erġajt smajtu daqs li kieku sibt ruħi f'time machine li ħaditni lura 35 sena ilu. U biex inkun onest, xi ftit jew kont sorpriż li minkejja il-progress ovvju illi sar f'diversi oqsma mhux biss tal-edukazzjoni manka tal-kultura u oqsma oħrajn tal-ħajja, għad hemm bażikament l-istess nuqqasijiet, l-istess kwistjonijiet, l-istess problemi illi jiena kont nitkellem u nisma' u naqra u nistudja dwarhom dawn is-snin kollha. U ngħid il-verità kont kemm xejn sorpriż din il-biċċa tax-xogħol. Pereżempju, bdejna bil-diskors tal-Onorevoli Puli illi għalilna irrikonoxxa il-bidliet li saru matul is-snin, però wasal biex hu stess ikkonkluda kif ikkonkludew diversi kelliem oħrajn illi s-sistema qed iżżomm ċerti studenti milli jiżviluppaw. U ftit wara identifika li huma dawn l-istudenti, dawk l-istudenti li ġejjin minn klassijiet aktar umli tas-soċjetà tagħna. Mela bażikament għadna qegħdin ngħidu illi isma' għandna sezzjoni ta' studenti li s-sistema qiegħda ġielhom ibatu. Issa, wieħed jista' jsaqsi għala s-sistema skolastika għadha tagħmel hekk. Imma jiena mmur pass oltre u ngħid għala f'soċjetà li suppost saret aktar affluenti, saret aktar għamlet progressi kbar, anke s-soċjetà infisha għad għandha din l-istratifikazzjoni hekk kattiva fost iċ-ċittadini tagħha. Intqal diversi drabi il-kwistjoni forsi waħda mill-affett il-ġodda illi smajt, id-differenza li jeħtieġ li ssir bejn edukazzjoni u child minding illi kellna diversi mill-kelliema illi qalu u saħħu fuqha illi isma' l-edukazzjoni li qegħdin nofru
li tfal minn 0 sa 7 snin m'għandux jittieħed bħala post fejn bażikament inħallu li tfal illa li xanna impenji oħrajn fuq hekk irid nagħmel kummenti ieħor aktar il-qudiem. Allura bażikament qegħdin ngħidu illi tlifna sa ċertu punt il-preġju jew l-idea li għandu jkollna ta' x'inhi edukazzjoni. Jekk verament, u qed nenfasizza l-kelma verament, jekk verament għandna nies illi qegħdin iqisu il-child care centers sempliċiment post fejn inħallu tfal għax jiena irid imur x'imkien ieħor, allura ovvjament qegħdin nitilfu kull sens ta' direzzjoni ta' x'inhija edukazzjoni. Għaliex kif qalu l-esperti l-edukazzjoni tibda appuntu mis-sena 0 u tibqa' għaddejja. U allura jekk qegħdin nieħdu il-child care center sempliċiment bħala child minding center, allura tlifna kull idea ta' x'inhija edukazzjoni. Ma nixxi ngħidu kif anka jidirli kienet Dr. Baldacchino jew Dr. Bonello nsejt li ma' min. Bażikament wieħed irid iżomm f'moħħu illi aħna ħriġna bl-idea ta' child care center minħabba l-forzi tas-suq, mhux minħabba esiġenzi edukattivi. U daka ovvjament iġelna nitħasbu. ċoe, kieku s-suq ma kellux bżonn illi aktar nisa joħorġu fis-suq tax-xogħol. Konna se ninvestu f'child care centers, konna se ninvestu fl-edukazzjoni mis-sena 0 jew ma konniex se naraw il-ħtieġa għaliha u konna nibqgħu kif konna qabel. U allura punt ieħor li ġie diskuss diversi drabi hija appuntu din ir-relazzjoni bejn il-forzi tas-suq u anka il-ħtiġijiet illi qegħdin naraw fl-edukazzjoni. Professur Borch tkellem fuq il-ġustizzja u l-inklużjoni u anka dan kien kliem illi kien eku ta' kliem li kont nisma' ħafna snin ilu. U id-differenza li forsi mhix ċara għal kulħadd u allura ikun hemm bżonn dak li jkun jenfasizza bejn ugwaljanza u ekwità. L-ugwaljanza tfisser li nqis lil kulħadd indaqs, imma l-ekwità titlob li mmorru pass u anka 2 oltre minn hekk illi lil min huwa batut jew lil min huwa żvantaġġat mhux impoġġih fl-istess sitwazzjoni, fl-istess pożizzjoni ta' min huwa vantaġġat imma li nivvantaġġjah. Jeżisti dal-kartun jew stampa sejħilha xi trid fuq id-differenza bejn ugwaljanza u ekwità u hemm 3 tfal ta' tuliedi differenti qed jippruvaw jaraw logħba futbol jew x'inhi, hemm tifel żgħir ħafna illi ma jistax jara x'hemm iċ-ċint qed jagħtilu kollox. Jekk impoġġuhom fuq banketta li hija indaqs, it-tifel iż-żgħir xorta mhux se jibqa' jara għax se jibqa' iqsar mill-oħrajn. U allura il-kartun jew stampa x'inhi biex tispjegalna x'inhija ekwità tħarisna ġenna nħarsu lejn banketta ola għandna it-tifel iż-żejnet għandu bżonn banketta ola milli għandu it-tifel it-twil. U allura irridu nifhmu illi mhux biżżejjed nitkellmu fuq ugwaljanza imma irridu nitkellmu fuq ekwità. Il-Professur Borch reġa' tkellem u qed nuża l-kelma reġa' għaliex perswas illi min jaf kif xeba jitkellem fuq hekk illi is-sistema edukattiva għadha isservi ta' mezz ta' riproduzzjoni soċjali. Illi bażikament il-forma tas-soċjetà li hemm in ġenerali fid-dinja temm barra hija riprodotta u hija riflessa fl-istess waqt minn dak illi iseħħ minn dak illi jiġri fl-iskola. Il-Professur Borch tana ftit kuraġġ fis-sens jiena nifhem li għandi tendenza nkun negattiv, imma min jaħdem fil-qasam jista' jagħtina soluzzjonijiet. Issa ovvjament jiddependi kemm min qed imexxi lest illi
jaċċetta dawn is-soluzzjonijiet offruti mill-esperti. U naħseb li hekk wieħed għandu wkoll jifhem illi bħal f'kull qasam ieħor fl-edukazzjoni jeżistu wkoll l-esperti, dawk illi huma esperti għaliex studjaw, għaliex jirriċerkaw, għaliex saqsew, għaliex osservaw, waqt li aħna konna qegħdin nosservaw affarijiet oħrajn. Jiġifieri naħseb li hemm il-bżonn daqs qabel illi l-espert jingħata widen u jingħata ħafna widen. Qed ngħid hekk il għaliex nirrepeti, inħossni sorpriż illi minkejja r-riċerka, minkejja kollox l-istess problemi li konna nisimgħu bihom snin ilu għadhom eżistenti u prominenti anka illum il-ġurnata. Mario fil-fatt beda l-intervent tiegħu illi irringrazzja Workers Union u jien nieħu l-okkażjoni nirringrazzja wkoll. U Mario għal kelma importanti, nirringrazzja Workers Union li qed terġa' tqajjem dan il-punt. Terġa' tqajjem. Jiġifieri dan huwa punt li mhuwiex ġdid, maħniex qegħdin niddiskutu fenomenu illi qed niltaqgħu miegħu illum il-ġurnata, kieku ngħidu aħna din il-laqa saret sena ilu qed niddiskutu x'se nagħmlu minħabba l-Covid, wieħed jifhem, sibna rwieħna f'sitwazzjoni totalment ġdida. Imma dawn id-diskursati illi smajt illum huma diskursati li seħħew ripetutament għal numru ta' snin. U allura kien interessanti il-ftuħ ta' Mario illi juża dak il-verb terġa' tqajjem dan il-punt. Imma terġa' jfisser ukoll li apparentament dawn il-punti għal xi żmien intesew. Bħalma jiena naħseb jafandi żball li id-diskors dwar il-klassi soċjali intesa. Intesa għaliex sfortunatament inħoss li l-klassi soċjali m'għadix fil-ġargin tal-politiku. U aħna għadna ngħixu f'pajjiż illi fih l-iktar persuna li għandha vuċi hija il-politiku. Mhuwiex l-espert, mhuwiex l-alliem, mhuwiex l-istudent, iżda il-politiku. La darba l-politiku ma baqax jitlobna nikkonċentraw fuq il-klassi soċjali sparixxiet mid-diskors, sparixxiet u allura qed imbagħtu il-fatt li ma bqajniex naħsbu u nirriflettu dwar din ir-realtà li le ma sparixxietx. Inkwantu ta' stratifikazzjoni soċjali, Mario semma Dr. Mifsud. Se nikkonkludi. Jekk jogħġbok. Mario semma l-emigranti din hija ir-realtà forsi il-ġdida illi aħna fostna rridu nieħdu ħsieb illum il-ġurnata l-edukazzjoni mhux biss ta' tfal tal-immigranti imma tal-immigranti adulti li daw ħafna minnhom qegħdin għajdil ma jagħmlu xejn u aħna nistgħu intuhom impetu. Verament l-aħħar punt issemma il-bżonn tal-lob għat-tfal u anke l-istudenti ikbar. Ejja ninnutaw li llum il-ġurnata qegħdin ngħixu f'pajjiż fejn tfal m'għandhomx spazju fejn jilagħbu. Ma nistgħux wara l-iskola nibatuhom jilagħbu x'imkien. Dan l-ispazju sparixxa. Lanqas m'għandhom spazji virtwali. Fejnhom il-websites edukattivi għat-tfal? Fejn hu x-xandir edukattiv għat-tfal? Okej, naħseb li ħadd ħafna ħin u nagħlaq hawnhekk. Grazzi ferm, Dr. Mifsud. Napprezza li wkoll semmejt l-ispazji ta' nuqqas li għandhom bħala edukatur sportiv f'attività